Anzjan li abbuża sesswalment żewġ subien ta' 15-il sena ntbagħat 3 snin ħabs wara li ammetta l-akkużi kontrih. John Zammit ta' 70 sena tressaq il-qorti akkużat li abbuża mis-subien b'mod sesswali meta kien iħallasom bi flus u ikel tal-li s-subien kienu jagħmlu fuqu sess orali. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Joseph Busuttil li fil-qorti spjega li l-pulizija saret taf bil-każ wara tip-off anonimu. Eventwalment, ir-raġel li kien jaħdem ukoll part-time f'ħanut tal-pastizzi ġie arrestat u interrogat fejn ammetta l-każ. Il-qorti kienet preseduta mill-Maġistrat Audrey Demicoli meta ħareġ li r-raġel kien involut f'dawn l-attivitajiet sesswali mas-subien tal-inqas 5 darbiet, 3 darbiet ma' wieħed u darbtejn ma' ieħor. Ħareġ ukoll kif l-istess anzjan kien involut ukoll f'attivitajiet sesswali ma' żewġ żgħażagħ oħra, iżda peress li dawn kellhom 16-il sena ma setgħu jittieħdu l-ebda passi peress li legalment setgħu jagħtu il-kunsens tagħhom. L-anzjan kien assistit mill-avukat tal-għajnuna legali Dustin Camilleri li talab lill qorti tagħti lir-raġel sentenza sospiża minħabba li kellu kondotta nadifa. Madankollu il-qorti ma laqgħax din it-talba u bagħtet lir-raġel 3 snin ħabs.